L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Nixtieq li f'din il-Quddiesa llum nitolbu għall-missirijiet kollha, ħajjin u mejtin. Waqt li niċċelebraw jum il-Missier, nitolbu l-grazzja li l-missirijiet tagħna jifhmu kemm inħobbuhom, kemm aħna grati lejhom, u li bl-imħabba tagħna nagħmluhom kuraġġ fil-missjoni diffiċli tagħhom. U nitolbu mafra ta' kemm il-darba mednilhomx grazzi, ta' kemm il-darba ma bdejnihomx, ta' kemm il-darba meta kellhom bżonn min jifhimhom webbisna qalbna u forsi anke moħħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie
nitolbu. Għamil mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh, għax int qatt ma tċaħħad mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bisħieħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħix jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien Ġeremija qal: ma nismax ħlief taqsis il-kotra, biża' madwar ikollu. Ixluh, ħanixluh, jgħidu saħansitra ħbiebi kollha ifittxu l-qerda tiegħi. Għandu mnejn jitqarraq u nielbuh, ta' kollox nitħallsu minnu. Il-mulej miegħi bħal raġel qalbini, għalhekk dawk li jagħmlu għalija jotru, ma jagħmlu xejn, jitħawdu bi sħiħ, għax ħsiebhom ma jseħħx għajpa għalihom li ma jintesa' qatt. Int mulej tal-eżerċiti li tġarrab il-ġust, li tara l-ġewwien u l-qalb, ħallini nara l-vendetta tiegħek kontrihom, għax fidejk ħallejt il-kawża tiegħi. Għannu lill-mulej, faħru lill-mulej, għaliex ħajjit li msejken ħelisa minit il-ħżiena. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lil Alla. Salm responsorjali fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Minħabba fik qiegħed nilqa' t-maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix, għax il-ħeġġa għal darek fnitni it-tajjir ta' min jgħajjar lilek waqa' fuqi. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Imma jien lilek nitlob mulej, meta jogħġbok o Alla weġibni fil-kobor ta' tjubitek u skont il-wieda ta' salvazzjoni tiegħek. Weġibni mulej, għax mill-aħjar tjubitek dur lejja fil-kobor tal-ħniena tiegħek. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. Hekk jaraw l-imsejkna u jifirħu u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla, għax jisma' l-fqajrin il-mulej ma jistmelx l-imjasrin tiegħu. Ifaħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Fil-kobor ta' tjubitek weġibni o Alla. It-tieni qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Kienet għada ma waslitx il-liġi, id-dnub kien ġa fid-dinja, imma d-dnub ma kienx madut, la darba liġi ma kienx hemm. Madan kollu il-mewt saltnet ukoll minn Adam sa Mosè. Imqar fuq dawk li ma waqgħux fid-dnub li fih kien waqa' Adam li kien xbija ta' dak li kellu jiġi. Imma d-don mhuwiex bħal ħtija, għax jekk permezz ta' ħtija waħda mietet il-kotra, aktar u aktar issa il-grazzja ta' Alla u d-don moti bil-grazzja ta' bniedem wieħed li hu Ġesu Kristu xterdu bil-bgosta fuq il-kotra. Il-kelma tal-mulej. Alleluia.
L-Ispirtu tal-verità jixed għalija jgħid il-mulej u intom ukoll tixhdu. Il-mulej ma'kom. U miegħek. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Apostli tiegħu: La tibżawx mill-bnedmin għaliex xejn ma hu motti li m'għadx jinkixef u xejn ma hu moħħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jiena ngħidilkom fid-dlam għejduh fid-dawl u dak li ngħidilkom f'widnejkom xandruh minn fuq il-bjut. U tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu lir-ruħ, imma aktar ibżaw minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ asafar tal-bejt mhux bħabba jinbigħu u b'dana kollu anqas wieħed minnhom ma jaqa' fl-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xar ta' raskom kollu hu magħdud. Mela xejn la tibżgħu, intom aqwa minn ħafna asafar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li huwa miegħi, jien ukoll nistqar li jiena miegħu quddiem missieri li huwa fis-smawiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jien ukoll niġħad lilu quddiem missieri li huwa fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. La tibżgħux mill-bnedmin. Ġesu jirrepeti dawn il-kliem 3 darbiet fil-Vanġelu li għadna kemm smajna. Tibżgħux. U qed jaffaċċa realtà li ngħaddu minnha lkoll kemm aħna. Quddiem it-theddida tal-mart, tal-ħsara li xi ħadd jista' jagħmlilna, anke it-theddida ta' ħajjitna stess. Ir-reazzjoni tagħna hija l-biża'. U l-kuraġġ jiġi meta jiena nikkumbatti dak li qed inħoss u minkejja l-biża' li nkun għaddej minnu nagħżel li nagħmel it-tajjeb. Il-persuna kuraġġuża mhix dik li qatt ma tibża', anzi li fil-biża' li tgħaddi minnu bħal kull bniedem ikollha is-sens li tagħżel it-tajjeb. Ġesu jitkellem dwar dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Jitkellem ukoll dwar min minkejja l-biża' li jaħkmu jistqar lil mulej quddiem il-bnedmin. Dawn il-persuni aħna nsejħulhom martri, xhieda. Dawk li ma beżgħux minn min jista' joqtol lil ġisem
bla ma jista' joqtol ir-ruħ, dawk li ma stħawx jistqarru lil mulej quddiem il-bnedmin. F'diversi parroċċi tagħna ibda minn din iddedikata lill-Apostlu missierna San Pawl kif ukoll lill-Ewkaristija Quddiesa li ċċelebrajna f'dawn il-ġranet Quddiesa. Diversi parroċċi aħna nċċelebraw irġiel u nisa li stqarru lil Ġesu sa ma mietu għall-istqarrija ta' ismu. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi jiena wkoll nistqar li jiena miegħu quddiem il-Missier li hu fis-smewwiet. Imma dawk il-qaddisin li niċċelebraw fil-parroċċi tagħna tant martri mhumiex xi ħaġa biss li jeżistiet fil-bogħod, imma hija realtà li aħna l-insara nibqgħu ngħaddu minnha sat-tmiem ta' żminijiet. Jiena nixtieq illum infakkar 4 persuni qrib tagħna fl-istorja li ma beżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ, imma iżjed beżgħu fis-sens li tawh ir-rieda tagħhom u x-xhieda tagħhom minn dak li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. L-ewwel personaġġ nixtieq insemmi huwa Isqof Oscar Romero li nqatel fl-24 ta' Marzu 1980 fil-belt fejn kien isqof San Salvador fil-pajjiż taċ-Ċentru Amerika El Salvador. Kienet jaqaddes u xi rġiel daħlu fil-Knisja u sparawlu u qatluh. Għaliex? Għaliex kien bniedem li bil-predikazzjoni tiegħu, bil-kelma ċara tiegħu ikkritika l-inġustizzja ta' pajjiżu u ddefenda l-foqra. Il-Papa Franġisku iddikjarah qaddis fl-14 Ottubru 2018 bħala martri, bħala xhud ta' Ġesu. It-tieni personaġġ qrib tagħna huwa l-Qassis Polakk Jerzy Popiełuszko li nqatel fit-19 Ottubru 1984. Jiena kelli x-xorti niltaqa' ma' Fader Jerzy fit-3 ta' Marzu tal-istess sena, fl-4 ta' Marzu skużawni. U ma ninsa qatt din il-laqa tiegħi mod speċjali mbagħad wara li miet dik il-laqa għalija ħadet toma differenti. Kelli xorti immur il-Polonja, Warszawa, meta Jerzy Popiełuszko sar beatu fis-6 ta' Ġunju 2010. X'għamel Jerzy biex ikun marti ta' Kristu? Iddefenda lil pajjiżu mill-gidba tal-komuniżmu, iddefenda d-dinjità tal-ħaddiema mingħajr ħabi, kuraġġ kbir. Qatt ma beża Jerzy, da żgur li kien jibża. Meta ltqajt miegħu bis-sfura tiegħu spjegali li kien jissejjaħ kull ġimgħa l-għassa għall-interrogazzjoni li ma tispiċċa qatt, kien mod biex jgħidulu aħna nikmandaw. Imma dak ma żammux jagħmel il-quddies ta' kull xahar iddedikata għal bżonnijiet ta' pajjiżu. Ħafna nies kien imorru għand Fader Jerzy jitolbu l-għajnuna minn xi missier jew xi tifel żagħżugħ li kienu arrestaw il-Pulizija Komunista. Fil-15 ta' Frar 2015, qed ngħidu 5 snin ilu, mhux il-bogħod minna fuq ix-xatt tas-Sirte fil-Libja, propju l-isfel minna direttament, inqatlu 21 nisrani għatawlhom rashom 5 snin ilu. X'kienet il-ħtija ta' dawn il-21 Eġizzjan tal-Knisja Kopta l-hekk Eġizzjani li kienu nsara? Kien hemm wieħed minnhom għax kienu 20 Eġizzjani u wieħed kien Samrani mill-Ghana. U meta il-qattiela qalulu inti nisrani wkoll,
Meta ra l-fidi ta' daw il-ħaddiema sempliċi Eġizzjani li ma ridux jiċħdu lil Ġesu, għalilhom Alla tagħhom u Alla tiegħi. U qatawlu rasu wkoll. Il-Knisja Kopta ikkanonizzat il dawn il-21 martri ħaddiema kollha. Il-familji tagħhom għadhom ma nasallum l-Eġittu fil-21 ta' Frar 2015. Imma l-iżjed dikjarazzjoni friska tal-martirju huwa dak li ta' il-Papa fit-19 ta' Ġunju ta' din is-sena, propju jumejn ilu fil-festa tal-Qalb ta' Ġesu. Il-Papa Franġisku iddikjara l-martirju ta' soru li iddedikat ħajjita fin-nord tal-Italja kien jisimha Marja Laura Majnetti għal katekiżmu tgħin li tfajliet dak kollu li kien ikollhom bżonn, ħafna diffikultajiet ta' min qed jikber. U nqatlet minn 3 mit-tfajliet li kienet tgħallem li meta kibru iltaqgħu mas-Sataniżmu, għamlu patt max-Xitan u bħala ritwal sataniku ridu joqtlu jew qassis jew soru. Il-kappillan l-ewwel ridu joqtlu l-kappillan imma dan id-dera kien qawwi u kbir qalu mhux se nelbuh. Allura lis-soru ċemplitila waħda minnhom qaltilha waħda minna titkellmek għaliex inqabdet tqila u tittamel l-abort ma tiġix tkellimha ftit u s-soru ħarġet, marret magħhom, ħaduha f'park biex ta' parsi tiltaqa' ma' dit-tfajla u tkellimha u bdew isawtuha b'asluġ u mbagħad bil-briks u il-ħin kollu bdiet titlob. Da ġara fis-sena 2000, fis-6 ta' Ġunju tas-sena 2000, konna għadna ħajjina aħna l-koll. Konna hawnhekk f'din id-dinja waqt li qed tiġri din ħaġa. U hi titlob għalihom biex il-mulej ħenna l-jom jaffrilhom. U minnhom bdew jagħtuha bis-sikkina. Il-pjan kien, skont ir-rakkonta waħda li mbagħad iddispjaċiha ħafna, li kienu 3 jagħtuha 6 daqqiet ta' sikkina kull wieħed. Kien hemm xi ħatta waħda żejda u spiċċat mietet b'19 il-daqqa tas-sikkina lis-soru. Għaliex il-mibeda li nissel fihom Satana għall-affarijiet ta' Ġesu infexxewha kollha din is-soru innoċenti li mietet titlob għall konverżjoni tagħhom. Meta nisimgħu ir-rakkont ta' dawn il-martri ta' żmienna, nifhmu xi jgħid Ġesu. Tibżgħux minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi jien ukoll nistqar li miegħu quddiem missieri li hu fis-smewwiet. Kemm tkun ħaġa sabiħa l-aħwa li l-kelma ta' dak il-21 martri ta' Sirte li ma kienx mill-Eġittu kien mill-Ghana. Tkun ukoll il-kelma tagħna Alla tagħhom u Alla tiegħi. U miet magħhom martri rasu maqtuha. Għax induna li l-fidi ta' daw l-Eġizzjani, ta' daw il-ħaddiema Eġizzjani li ma radux jiċħdu l-Ġesu. Għallulhom aħna ta' Ġesu ma niċħduhx lil Ġesu. Ipperswaditu li dan Alla tal-insara ta' min mhux biss jgħix għalih imma wkoll imut għalih. U jiena kif nistqar li jiena ta' Ġesu? Mhux kwistjoni ta' raġġiera li nimxi biha, imma li jiena kontinwament ngħidlu ħenna lija, għandi bżonnok. Dik l-isbaħ stqarrija li nistgħu nagħmlu li aħna miegħu u tiegħu. Għax hu għalilna mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Mela l-istqarrija tagħna mhux xi prize li se nieħdu xi prize day, li għandu bżonn minna l-mulej
li aħna nistqarru li għandna bżonn tal-ħina tiegħu u li dan nagħmluh quddiem il-bnedmin. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq l-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja li x'jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu għal missirijiet kollha fihom il-missier, għal missirijiet ħajjin u mejtin biex il-mulej ikun il-faraġ, il-qawwa u l-premju tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għall-insara kollha persegwitati biex ma jibżgħux minn dawk li jistgħu joqtlu l-ġisem, imma jibżgħu minn Alla li jista' joqtol kemm il-ġisem u kemm ir-ruħ fl-infern. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li għandhom diffikultà u biża' biex jistqarru lil mulej quddiem kulħadd, biex jifhmu li biżżejjed li huma jistqarru li għandhom bżonn il-ħnina tiegħu. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Nitolbuk mulej tħenna lina. U fin-nuqqas ta' kuraġġ tagħna tfakkarna fil-kelma tiegħek la tibżgħux. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għajt konna meħlusa mid-dnub u l-madmat tal-mewt. Msejħin għal dan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' qassisin, nazzjon Quddies, poplu miksub u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li sejjaħtilna midlam għad-dawl tiegħek tal-għaġeb. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Quddies tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qassam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna, mod speċjali l-missirijiet kollha tagħna mejtin, li oġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-mamudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħelna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl, mal-marti tiegħek Oscar Romero, Jerzy Popiełuszko, il-21 martri tal-Knisja Kopta, Suor Maria Laura Majnetti, il-martri kollha u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dinna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebol ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmien. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li jintrit fija, inti tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. Għatu l-paċi li xulxin. We
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Trust in him and you will not die.
Nitolbu. Int mulej ġeddidna u tajjixna bil-ġisem qaddis u d-demm aziz ta' ibnek. Fenina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Mil-ġiex nixtieq nawgura lill missieriet kollha l-festa tajba, Happy Father's Day kif ngħidu, nitolbu għall missieriet li ħallewna, nippruvaw indawru b'imħabba speċjali l-missier lil mulej tagħna l-grazzja li nistgħu nibqgħu u għadna ingawduhom magħna. U nixtieq nirringrazzja wkoll il kull min bil-paċenzja kollha u b'sens ta' impenn irritorna fil-Knisja biex niċċelebraw flimkien din l-Ewkaristija. Nappella lil familji żgħażagħ lil kull min jista' mhuwiex vulnerabbli li nibdew nirritornaw fil-knejjes tagħna ħalli mit-qarbina tax-xewqa ngħaddu għat-qarbina bis-sagrament imqaddes tal-ġisem u d-demm, ir-ruħ u d-divinità tal-Mulej Ġesu. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.